Fil-budget imressaq mill-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna qal li dawk li għandhom karozza elettrika se jkollhom tariffi tad-dawl orħos meta jiċċarġjaw il-vetturi minn ġewwa djarhom. Fil-waqt li l-Gvern se jżid in-numru ta' charging points, mis-sena d-dieħla dawk li jiċċarġjaw il-karozzi elettriċi fi djarhom se jibdew ħallsu ftit inqas minn 13 ċenteżmu ta' euro għal kull unit ta' elettriku użat. Dan fil-waqt li l-Gvern se jestendi lotja fuq ir-roti u anke dawk elettriċi, kif ukoll se jerġa' jinċentiva x-xiri ta' muturi u scooters elettriċi għal massimu ta' 400 euro. Brabta mal-ħarsin tal-ambjent tħabbar ukoll li sal-aħħar ta' din is-sena se jitqedu magni bi prova biex jinġabru l-kontenituri tax-xorb. Dawn il-magni se jkunu hemm biex il-pubbliku jiffamiljarizza ruħu magħhom biex imbagħad sal-aħħar tas-sena d-dieħla dawn ikunu mxerdin mal-pajjiż kollu. Pass drastiku li l-Gvern semma fil-budget, prodotti magħmula mill-plastik li jintużaw darba biss, pal friket u skiken tal-plastik, se jiġu projbiti milli jkunu importati u produċuti mill-bidu tal-2021 u mis-sena ta' wara anke l-bejħu tqassim tagħhom se jiġi projbit. F'dan il-kuntest se jiġu mejjuna bisħieħ il-ħwienet tal-merċa li se jiġu inċentivati biex jarmaw dawk imsejħa bħala green corners. Huwa għalhekk li l-Gvern se jissussidja nofs l-ispejjeż ta' dawn in-negozji sa massimu ta' 3,000 euro fejn dawk li jbijaw prodotti tal-ikel u tal-użin bil-konsumatur jibda jieħu l-kontenituri tiegħu. Is-saqaf tal-mina ta' Santa Venera se jinbidel fi spazju miftuħ bis-siġar, fil-waqt li permezz tal-Malt Enterprise il-kontratturi se jingħataw sa massimu ta' 200,000 euro biex jinvestu f'makkinarju li jinniġġes l-inqas. Dan apparti sensiela ta' miżuri li se jwasslu biex sal-2050 Malta tkun ħielsa mill-karbonju u bekk dawn huma passi li jmorru id fit mal-indirizzar tat-tibdil fil-klima. Is-sena d-dieħla wkoll il-Gvern se jħabbar id-data sa meta l-aħħar jistgħu jiġu importati karozzi li jaħdmu bid-diesel u l-petrol. Wara din id-data, karozzi petrol jew diesel xorta jistgħu jaħdmu, iżda minn dik id-data lem jistgħu jinxtraw biss karozzi li jaħdmu b'arja nadifa. Il-Gvern se jkompli jħossib l-ambjent b'sens wiesa, fejn se jwettaq proġett ta' afforestazzjoni anke f'postijiet bħal Kemuna, l-Inwadar u l-Park tas-Salina fost l-oħrajn. Dan minkejja li diġà bdew jitħawlu siġar f'Benajsa u f'Taqali. F'Taqali ġew ivvutati l-ewwel 2 miljun euro biex isir il-Park Nazzjonali, ħalli l-familji Maltin u Għawċin ikollhom iżjed spazji miftuħa u ħin ta' kwalità mal-eżis tagħhom. Dan apparti li kif semma l-Prim Ministru qabel, il-Gvern se jagħti priorità lill-indafa pubblika li jeħtieġ li tkompli titjieb. Dan minn barra r-riabilitazzjoni ta' qatt ta' widien il-ġimil tagħhom li għandna f'pajjiżna u r-reġenerazzjoni u tisbieħ f'pajjiżna fejn mis-sena d-dieħla se jiġu żviluppati rotot li se jżidu l-aċċessibilità ta' diversi żoni rurali u madwar il-kampanja. Il-Gvern se jagħti wkoll għotja ta' 25% tan-nefqa ta' batteriji għal ħażna tal-enerġija rinnovabbli filwaqt li l-pajjiż se jkompli lesti għal għada. Dik l-għada fejn ikollna impjant li l-iskart isir riżorsa importanti u jinbidel f'enerġija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.